kollox jibda minn stock ta' PVC li jsir b'taħlita postal Malta u stock ta' ħadid li iktar tard se naraw fis-slajdja fil-PVC. Wara li jiddaħħal il-qis fis-sistema, il-PVC jinqata' bleżat minn magni tal-aħħar teknoloġija. Il-fdalijiet jiġu riċiklati. Magnoħra tieħu ħsieb li ttaqab it-toqob neċessari fil-partijiet tal-apertura. Jiddaħħal il-ħadid fil-PVC u tibda tintrama billi l-ewwel jiweldjaw ruħhom il-partijiet. Imbagħad jiġu mnatfa' l-kantunieri miż-żejjed. Jibdew jitpoġġew b'mod manwali partijiet oħra mill-aperturi. Bħall-pumi, locks, nettings, sa ma naslu għat-twaħħil tal-ġieġ li dan isir breqqa kbira. U sa fl-aħħar fuq it-trakk biex jitwaħlu d-dar tiegħek.